ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru xejriet pożittivi għas-settur turistiku ta' pajjiżna, bżieda ta' kważi 20% fil-wasliet tat-turisti f'Jannar li għadda meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Fil-fatt, għat-tieni darba fl-istorja, il-wasliet tat-turisti f'Malta f'Jannar qabżu l-100,000, meqjus bħala xahar kwiet għall-industrija tat-turiżmu. Iċ-ċifri tal-NSO juru li f'Jannar li għadda żaru lil Malta 125,000 turist, żieda ta' kważi 19% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. L-iljieli li t-turisti qattaw f'Malta żdiedu bi 15% meta mqabbel ma' Jannar tal-2017 biex telgħu għal kważi 849,000 lejl. It-turisti f'Jannar nefqu aktar minn 82 miljun, żieda ta' aktar minn 16% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Iċ-ċifri juru li matul Jannar li għadda aktar minn 106,000 turist għażlu lil Malta għal btala tagħhom, żieda ta' 16% meta mqabbel ma' Jannar tal-2017. Kważi 15,000 oħra ġew Malta l-skopijiet ta' negozju. Fil-fatt dawn iċ-ċifri juru żieda ta' aktar minn 70% meta mqabbel ma' Jannar tas-sena l-oħra huma xhieda tal-attività ekonomika kbira li jinsab għaddej minnha pajjiżna. L-istatistika turi wkoll li aktar minn 87,000 turist għażlu lil Malta għall-ewwel darba, waqt li aktar minn 37,000 oħra reġgħu għażlu lil Malta. Għal darba oħra l-akbar suq baqa' dak Ewropew, bżieda ta' kważi 18%, bit-turisti mir-Renju Unit jibqgħu l-aktar li jagħżlu lil Gżejjer Maltin bħala destinazzjoni għall btala tagħhom.